Miflok edin ġeja maqfulin ġo l-studio. Marajn, edinaw, RMPJ għandu kollox ta' sotto zero, armat sabiħ. Edinaw, għamor natu donuts aħna u l-croissants, bxej ovvjament, mux bxej. Jati sponsorjati mis sotto zero, għamor natu n-nis ta' rendetin jivvotaw. Deż, għazzul daw, vera, daw. U daw għandhom il-liri. Intom imma għandkom il-flus għaxet nara. Di BMW, inti ħat vota minn 1 sa 10 jew minn 1 sa 69. Jien ħanibqa' tila, ma il-69 mhux għal-vot inżomm. Guys, croissant, donut, xaħġa. Xaħġa bxej. Sotto zero għara kemm għandna. Fuq il-vot ħansaqsuk xaħġa malajr. Ġiex minuti! Tamlu l-nixek! Tid-donut zaħin. Ti joġbuk bit-toqba jew mingħajr? Bit-toqba. Bit-toqba, ti waħda bit-toqba. Tilu wisa. Inter jaqta kbira, no hostja. Għandek kollox jidher ġo shorts, brad. Proset sieħbi ċaħu pjaċi. Għandek naqa krema ma ħalqek. Donuts ta' sotto zero! Kol donut? Kannoli jew donut, jew croissant. Kannu żajt. Titkellem inti jew. Donut. Għana tu donut zaw ikellmuna. Inti minn 1 sa 10 ħat vota jew minn 1 sa 69. Issa jiena ma nifhimx inti tgħidli Madonna. Imma li minn ħadd 69. Silli xi ġifier ħejja xi ma nifhimx. 69 ma tafx ġifieri. 69 numru, minn ħadd 69. Għadha ma ddeċidietx għaj. Għaj meta tkun żgħira kienet sabiħa. Inti taħseb jekk żaren tal-ajkla. Naħseb aħjar isuq dar-raġel għax għaddu t-tifel li taħres lejja u dil-mistoqsija ma jistax jismaħħa. Jaf iktar minn il-tjom donut. ħajtik donut! You know, Max, qed nistaqsu, di li tixtri l-vot, xi tfisser eżatt? Mela inti titkellem dwar dak li jgħidulhom corrupt practices. Illi huma speċifikati fil-General Elections Act. Tara l-liġi u hemm definizzjoni ċara. Imma fejn istambiħu tiegħi? Ara, tista' jew ittieħil sieħbek hawnhekk u jtik erba' kannoli. Jintiq bil-50% jatof, jek naf li xaħat. Żarjan tal-ajkla u Adrian il-Babbuxu. Ma jekk taħseb jiftħu partit bejniethom daw, jiġbru 10 nejkiet hekk bejniethom. Nejkiet. Inti mhux fuq il-voti tista' sejri sieħbi. Tajta jasabiħu. U għalfej semmejtuh bajtu bacon. Bajtu bacon, ent il-bajt jina l-bacon dak suppost. Da taf xi tfisser di? Niprofa nsib, xi tfisser mhux bil-kliem li fimt li jfisser. Iż-żurriq, favur, il-kultura u l-għana. Aw xalle! Taf minn aħna l-ewwel net aħna. Xuf ġenaf minn intom, rajt għom ġejni viva naf. Vera, the-flock gave it away, the t-shirt. Ma xnaf intom minn intom u koll. Aħna għadna ma votajniex, allora ħansaqsik xi ħaġa. Tista' tpejjeb ġewwa fil-but. Għax inti hemmhekk tkun waħdek. Eżatt, no, ma tistax. Ma tistax. Provajt jiena maqli. Xej? Tixbel coke tista'? U sammek ma nafx xejja jiena tistazjoni jaffariet li ma nafx fuq il-coke. No. Ħadd ma jkun jaf ifhem ikun jagħt hemm jien waħda. Prova abba joint, forsi ħallu. Konfondi. Cannoli or donuts, kemm insaqsuk mistoqsija malajr. A quick question. You're going to go vote or you're going to the beach? Going to the beach. Very good, better. Good. Għax da jidher isu ġesu, ma jidher raġel ħażin. Votajt? Ejja. Għax kont se ngħidlek. Lil min? Lill-Anna taħal qamawi. L-Anna taħal qamawiex minn il-ostja. Għalfejn ma weċ ħalqanna. Għax terdaw. Il-Sandra tal-alternattiva, qed tijam għal 69 ostja. Le, tax għandha ħinta raġel. Tik donut ħajala ħalqu, meta. Għandi sieħbi jena mill-imġar. U mżewweġ. U qed jaqleb għal-mara. U qed joħroġ ma' xi ħadd ġiet murjaħ xi mara minn Birzabbuġa. Dak fuq li ma distret jivvota. Ma fejn jivvota. Flox! Tijom donut, tijom! Inti tpejjeb? Ma npejjebx ta' Ma imma taħseb li nista' npejjeb jekk nidħol nivvota. jekk titpejjeb ma tagħmilx differenza. U jekk nixbet xi linja mġew. Iġbed li trid. Ħala żobbu. Ħata sotto zero, għandek erba' kannoli għad-dar. Tajbin, Mill-1 sa 10 ħat ivvoti jew mill-1 sa 69. Kolla, mill-1 sa 9. Sa 9 biss qegħdin, sa 69 ma tidlax. Kull min ittieħed 69. JD.
Inti kont taf li jek tagħti 7 sowa, u taqtalu barra 7 taqtalu rasu jiġi jiswa da' 6.5. Daqsek. Daqsek jiġi jiswa. Xini? Ibżali għarras. Inti tħobba toqba jew le imma. Ifimni, sepp il-ħat maddeja. Ma l-għanna xi donat. Għalfej iż-żewġ partiti ħagġuna biex noħorġu kmieni nivvotaw. Da il-vot jott iktar jekk toħroġ kmieni ġifieri. Forsi għalihom biex jeħilsu kmieni, jom. Ma da mhux ħajmorru d-dar solta sa 11 ħajjeba. Mhux għalhekk. Biex Biex serħu rashom minn ħareġ jivvota jew le naħseb. U jekk pereżempju mmur ikun għad nqum biex niġri jekk qas nħu sigaretta fil-għodu, nista' mpejja waqt li qed nivvota hemm ġew. Biex istaqsihom, jimma mpejjibx ġifieri. Ma forsi tiġbed xi linjem ġew jew Le, jekk ma mpejjibx laqas niġbed linja. Min għallek? Kux ġifieri? Ma nifhimx dawn l-affarijiet. Alright, le, jien ma nifhimx. Hemm il-pulizija faċċata mhux. Le, għodu għattenti. Ħanixbdu l-linja u isfel. Ħaluk pejjeb ġol kamra ta' votazzjoni. Le, men, nostja, dik tannejk. Ma tistax. Konna ħarqu l-vot. Inti taf li jek tit kok ma tistax ħadd ma jarak. Ej, infatti daħħaltna għami, Daħalt? Jien għandi siħbi palissa, jiex San Ġwan. U għazzess l-għala jqlibi l-mara. U timur jgħot jaxxi waħra, teħx Birzabuġa. U ma l-im distretti vota dak. Ma li muħda li tiħdu f'sor, mu. Kopla il-naxar xur namlu program, ġejt int xejt il-na kollox naħseb, kompli lemma.